Malta u Għawdex għandhom storja li hija mlibsa mhux biss b'avvenimenti storiċi li jsawru l-kultura u l-identità tagħna, iżda li mxiet il-qudiem minn seklu għal ieħor bil-preżenza tal-fidi imħadna mill-poplu tagħha. Il-wasla ta' San Pawl fil-Gżejjer fetħet lil Maltin għal triq li ħadithom fuq vjaġġ ta' fidi nisranija li għadu għaddej sal-lum. Minn sempliċi qatt ta' ospitalità li n-nies tal-Gżira u rew lil San Pawl mal-miġja tiegħu rebħu wkoll l-opportunità li jibdew il-proċess ta' laqa ma' Ġesu. Laqa li żviluppat mal-medda ta' snin u li sal-lum il-ġurnata għadna nistgħu narawha madwarna tista' tgħid f'kull rokna fiżika u simbolika ta' pajjiżna. Identità nisranija li komplet tifjorixxi u tinbidel u li hija riflessa fil-bini Malti, l-arti, il-kultura, tradizzjonijiet reliġjużi, il-figuri ekleżjastiċi u n-nies infushom li flimkien jiffurmaw il-poplu ta' Alla fuq din l-art. L-oriġini tal-identità u l-vażun imkisser. Il-laqa bejn il-poplu tal-Gżejjer u missierna San Pawl kienet iż-żerrija li ġabet impatt kbir fuq Malta, bl-istess mod li San Pawl ġab bidla mal-bqija tad-dinja ta' żminijitu. San Pawl wasal Malta mhux biss bħala ħabsi, imma l-Maltin kien stranġier, barrani. Però il-Maltin laqgħuh bih l-ewwel imma bħala. U din l-azzjoni servit mhux biss bħala simbolu ta' ospitalità, imma anke ta' rikonċiljazzjoni. Jekk qabel il-miġja tiegħu il-Maltin u San Pawl kienu żewġ biċċiet separati, żewġ dinjiet u kulturi li qatt ma missew ma' xulxin, issa dawn setgħu jitwaħdu. Il-Maltin li kienu fid-dlam fejn tidħol l-aħbar it-tajba d-dinja kollha tal-qawmin ta' Kristu li pritka San Pawl, taw id lill-individwu li mhux tal-li kien differenti minnhom, iżda anke kien f'periklu, u l-fatt li fetħu qalbhom għall-barrani kien il-bidu tal-laqgħa tagħhom ma' Kristu li ġabet ferħ u fejqan. Min hu l-poplu tal-Alla llum? Iżda min hu l-poplu ta' Alla f'Malta llum? Mhumiex biss il-figuri reliġjużi jew dawk li rċevew l-ordni sagri, imma anke l-lajċi impenjati f'kull ħidma fil-ħajja ta' kuljum u dawk li qed ifittxu l-verità. Il-mistoqsija ċentrali li wieħed għandu jistaqsi hija din: min ngħid li jien bħala nisrani u din il-fidi kif verament ngħixha fil-prattika? Qegħdin ngħixu fl-ispirtu ta' dixxipli ta' Kristu mibgħuta fid-dinja? Qegħdin infittxu li nsibu dawk li xquq, dak li forsi ma' snin inkiser biex inkunu nistgħu nerġgħu inwaħduh fi spirtu ta' rikonċiljazzjoni. Bħal Maltin li ltaqgħu ma' San Pawl meta kienu fid-dlam, l-istorja ta' Emmaus isservi biex niftakru kif il-laqa ma' Kristu terġa' twaħħadna bħala komunità waħda. Storja li bħala il-poplu ta' Alla fis-seklu 21, meta aħna wkoll għandna id-dlam tagħna, nistgħu nerġgħu niftakru u nispiraw irwieħna minnha. Id-dixxipli ta' Emmaus marfux li Kristu l-xoxt mill-ewwel fi triqithom lejn Ġerusalemm. Kienu għomja għal dak li kienu qudiemhom, wisq imbeżza u mħawdin. Ħtiġilhom, però, pass wieħed biss ta' ġest ta' ospitalità, ta' rikonċiljazzjoni fi stedina għal ikla flimkien biex jerġgħu jiltaqgħu ma' Kristu. Pass li kien biżżejjed biex idewweb is-sens ta' diżorjentazzjoni tad-dixxipli u sabiex għajnejhom jerġgħu jinfetħu u jerġgħu jarfuh. Pass li bidilhom f'dixxipli missjonarji. Allura, bħala il-poplu ta' Alla llum, kif jista' wieħed jgħix il-missjoni b'mod konkret? Kif nistgħu nerġgħu niltaqgħu ma' Kristu u nesperjenzaw il-ferħ li nsiru dixxipli missjonarji? Bħal dawk il-Maltin iltaqgħu ma' San Pawl u bħal dixxipli fi triqithom lejn Emmaus. Dixxiplu missjonarju. X'inhu l-irwol ta' dixxiplu missjonarju jew dixxiplu mibgħut? Kif jista' jirendi l-frott b'mod konkret f'dik li hija Malta moderna? Kif jista' dixxiplu missjonarju jsir preżenza ta' tama fil-komunità? Kieku kellna nużaw metafora biex nimmaġinawh, dixxiplu missjonarju għandu jfittex li jkun id-dawl fl-irkejjen imdalmin. Dak in-naqra melħ li jagħti t-toma, il-ħmira li ttella l-aġina.
u għandu jfittex li dan l-irwol iwettqu fil-periferiji, fl-bliet u l-irħula, fid-dinja diġitali, fl-ispazji ċivili, domestiċi u fil-komunitajiet tagħna, kull fejn hemm mixquq li jistgħu jerġgħu jissewwew. Li d-dinja moderna, inkluża Malta, iġġor magħha ġrieħi varji fl-esperjenzi kollettivi, individwali, istituzzjonali u soċjali mhix aħbar ġdida. Dan id-dbenġil u t-tifrik narawh kullimkien. Fil-memorja personali u kollettiva tagħna, ir-relazzjonijiet intimi u familjari, l-istituzzjoni tal-Knisja stess, fil-ħajja pubblika tagħna, fl-ambjent li ngħixu fih, u fuq kollox ir-ruħ individwali u kollettiva tagħna. Biss huwa dmir ta' kull dixxiplu mibgħut li jimxi l-vjaġġ ta' fejqan, flimkien bħala komunità. Għalhekk huwa importanti li biex jingħaqad dak li nkiser, il-poplu ta' Alla f'Malta irid jibda billi jfittex lil dak li huwa muġuħ jew midrub biex f'isem Kristu joffri l-fejqan. Huwa faċli li wieħed jarmi l-frak ta' xi ħaġa li forsi nkisret jew inkella frammentat ruħha, iżda huwa proprju fl-iktar irkejjen imdalma li t-tama tinstab u fejn il-fejqan u l-ferħ ta' Kristu jista' jiġi offrut biex l-inkiser jerġa' jsib ruħu sħiħ, b'mod ġdid u differenti, forsi, imma sħiħ. Dak li għaqadna. F'ċertu kulturi, il-preġġu ta' oġġetti kompli jiżdied mhux biss meta jgħaddi żmien minn fuqu, imma anke fl-ammont ta' xquq li ġew imwaħda u msewwija mill-ġdid biex l-oġġett mhux biss jibqa' preservat, imma jsir wisq isbaħ. Dan il-proċess ta' fejqan tal-oġġett tantu stmat li dawn il-kulturi spiss jużaw id-deb biex jimlew dawk l-ispazji ġodda li jkunu nħolqu bejn framment u ieħor meta jkun seħħ il-ksur. Jekk nużaw dan il-proċess debien bħala simbolu tal-vjaġġ ta' fejqan tal-missjoni tal-poplu ta' Kristu, allura minnu il-kolla tad-deb li jwaħħad il-biċċiet li jkunu sseparaw jew tfarku. Jekk Kristu huwa l-protagonista dan il-proċess, il-kaptan li qed imexxi l-vjaġġ waħdieni lejn Knisja waħda huwa l-Ispirtu Santu. Huwa l-gwida ta' dawk li jisimgħu, li jiftħu jdejhom beraħ għall-proxmu, dawk li lesti li jakkumpanjaw u jappoġġjaw il-ħidma tal-missjoni il-qudiem. U huwa hawnhekk li kull dixxiplu missjonarju huwa estensjoni tal-ġisem tal-Knisja, l-għalliem li jikkontribwixxi lejn it-tisħiħ tal-poplu ta' Alla f'Malta. Bla dubju, it-tessut kulturali u kull spazju ieħor fis-soċjetà Maltija, dak li l-Malti jgħixu jesperjenza fid-dinja moderna, għandu il-ġrieħi, it-tikmix u l-ħofor tiegħu. Bħal kull soċjetà oħra nesperjenzaw sfidi kbar ta' frammentazzjoni. Huwa hawn li l-Ispirtu Santu inebbaħ lil kull dixxiplu mibgħut sabiex ifittex li jsib ir-rikonċiljazzjoni. Bħal Maltin li ltaqgħu ma' missierna San Pawl u d-dixxipli ta' Emmaus. Ir-responsabilità ta' kull individwu huwa li jifhem dak li l-Ispirtu Santu qiegħed isejjaħlu li jagħmel f'kull waqt fir-realtà konkreta tiegħu, fuq livell personali, privat, komunitarju, istituzzjonali, fil-parroċċa, fil-movimenti lajċi, f'isem l-arċidjoċesi u finalment fuq livell universali. Huwa permezz ta' dan il-proċess li verament kull dixxiplu missjonarju ikun simbolu prattiku u konkret ta' Knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li dejjem toħroġ bla biża'. Fl-aħħar mill-aħħar, id-discerniment mhux xejn ħlief il-fiduċja tal-poplu ta' Alla li l-Ispirtu Santu qed jurih it-triq u li bħala Knisja, personalment u fil-komunità, aħna nistgħu nisimgħu leħnu u hekk nimxu fit-triq ta' rikonċiljazzjoni li jurina. U bħalma l-antenati tagħna ma beżawx mid-diversità li ġab miegħu San Pawl, anzi tawh spalla u offrew sens ta' unità, hekk ukoll għandna nilqgħu l-isfida moderna li nerġgħu niskopru dik il-weda oriġinali li bħala poplu għamilna. Il-weda li noħolqu spazju sigur u unit, arrikkit mid-diversità f'dinja lokali, nazzjonali u diġitali. Huwa hekk li verament nitwaħdu f'ħaġa waħda,
Din il-konverżjoni interna mhux se tikkontribwixxi biss lejn il-vjaġġ ta' fejqan li fid-diffikultà tiegħu xorta għandu jkun il-pont li jaqadna, imma ser jgħin lil poplu ta' Alla modern jerġa' jixrob b'mod frisk l-identità nisranija u unikament Maltija tiegħu minn lenti li tagħmel sens għal kuntest li l-poplu Malti jgħix fih. Nedejna dan il-proċess li huwa viżjoni għal Knisja f'Malta għas-snin li ġejjin. Insejjaħ lill-entitajiet kollha tal-Knisja f'Malta, il-parroċċi, il-kongregazzjoni reliġjużi, l-iskejjel, il-movimenti tal-lajċi, il-familji u oħrajn l-ewwel nett biex jippruvaw jaqraw u jifhmu id-dokument, imma mbagħad biex ikunu parti huma minn dan il-proċess. Uħud qalu li l-dokument huwa ftit tqil biex tifhmu, għandek bżonn ftit impenn biex inti tidħol u tifhmu tassew. Imma jiena nistidinkom li nagħmlu dan l-impenn biex il-viżjoni ma tkunx l-isqof qed jgħidilna x'għandna nagħmlu, imma nisimgħu lkoll il-vuċi tal-Ispirtu u naħdmu flimkien għal ġid tal-Knisja f'Malta. Knisja waħda, vjaġġ wieħed.